Kollox jindika li n-nies huma entużjażmati xejn bl-iskema tal-prezzijiet li daħlet fis-seħħ din il-ġimgħa, skema li ħallit barra lista sħiħa ta' prodotti essenzjali fosthom il-ħobs, il-ħalib frisk, priżijiet u ġobnijiet, il-frott u l-ħaxix, bajt, tqiq, butir, żejt taż-żebbuġa, dawn kollha mhux se jorħsu. Bil-Ministru tal-Ekonomija jġib l-iskuża li l-ħaxix mhux se jorħos għaliex huwa staġjonali. Ħajkun prezz stabbli fuq numru ta' prodotti. Il-ħaxix frisk mhux qed ngħidu isma' tikkonsmax il-ħaxix frisk u mur fuq il-friżat, xejn affattu, imma kulħadd jaf li l-ħaxix frisk minnu nnifsu huwa staġjonali. Silvio Xkembri kien kostret imur fuq is-Super One sabiex itaffi ftit mir-reazzjoni negattiva li qed ikun hemm mal din l-iskema tal-Gvern li kważi ma ħallit effetta xejn fil-but tal-ħaddiema u l-pensjonanti. Għalkemm il-Ministru stqarr illi qed ikellmuh ħafna nies illi kummentaw b'mod pożittiv. Il-feedback skont minn tieħdu. Ġirmant il-familji żgur kien wieħed feedback pożittiv. Xejn inqas ma rajt. Anke l-prezzijiet huma għala. Ilhom jolgħu komplu jolgħu. No, it's becoming very expensive. Rajthom raħsu jew żdiedu? Żdiedu. Fil-lista li ħabbar il-Gvern hemm affarijiet bażiċi illi jintużaw kuljum anke sempliċiment biex tagħmel biċċa ħobs illi baqgħu ma traħsux. Imbagħad hemm prodotti oħra li se jibqgħu bl-istess prezz, ir-ross, bottijiet tal-preserved, it-salzett, il-chicken breast u anke ċereali. Apparti minn hekk hemm id-detergents, nappies, toiletries u oġġetti għal kura personali, dawn kollha mhux se jorħsu. Wara li l-Gvern ħabbar din l-iskema, diversi ekonomisti fakru li s-suppost roħs ta' 15% huwa fuq il-prezz rakkomandat. U allura jekk supermarkets kbar diġà għandhom prezz ridott din il-bidla fil-prezz se tkun vera minima jew f'xi każi ineżistenti.